Is-sitwazzjoni fl-isptar Mater Dei għadha waħda inkwetanti, kif minkejja diversi ilmenti mill-pazjenti u l-familji tagħhom, is-sitwazzjoni qed tkompli tmur għall-ar. Persuna li kitbet fuq il-medja soċjali esprimiet il-frustrazzjoni tagħha għad-disastru li hemm fl-isptar Mater Dei, kaġun tal-management ħażin min-naħa tal-gvern. Din il-mara kitbet li wara kważi ġimgħa minn mindu omma daħlet l-isptar minħabba ksur għadha bsiqa miksura u muġwa. U raġuni li tawwa kienet li minħabba n-numru kbir ta' operazzjonijiet li hemm għalissa ma jistgħux operawha. Din il-mara tgħid li din hija sitwazzjoni tal-mistħija u għalhekk esprimiet it-tħassib tagħha l-istat li spiċċa fih pajjiżna. Kien hawn fejn irreferiet għall-Ministru tas-Saħħa Chris Fern li huwa responsabbli mis-settur tas-saħħa fejn staqsiet x'azzjoni qed tittieħed filwaqt li għamlet aċċenn għal waiting list kbar li hemm f'Mater Dei. Din il-persuna tgħid li din is-sitwazzjoni mhijiex aċċettabbli u hija waħda tal-mistħija fejn pajjiżna spiċċa f'livelli baxxi ħafna u ħadd ma jieħu r-responsabbiltà għal dak li jseħħ. Fattura ewlieni qed jitfa' piż kbir fuq l-amministrazzjoni tal-Isptar Mater Dei hija żieda fil-popolazzjoni ta' pajjiżna. Apparti dan hemm ukoll il-fattur ta' nuqqas ta' ħaddiema li qed jażlu l-professjoni ta' infermieri fejn għal bosta snin ilu jsir appell sabiex jitjiebu l-kundizzjonijiet tax-xogħol ta' dawn il-ħaddiema. Il-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jitkellem dwar proposti konkreti għal dan is-settur tant importanti għal pajjiżna, fejn fost oħrajn jeħtieġ ikun hemm servizzi li verament ikunu ta' kwalità. Dan wara li l-Gvern minflok ma investa f'dan is-settur sera lil poplu Malti wawċi il fuq minn 400 miljun euro permezz tad-deal illi sar ma' Vitis u Stewart għad-detriment tal-pazjent, frodi li kien konfermat b'deċiżjoni tal-qorti.